Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Enni Pawel. U l-Knisja llum qiegħda tiċċelebra il-festa ta' San Ġwan il-Battista, l-aħħar profeta tat-Testament il-Qadim li jurina min kien Ġesu u li jaraf lil Ġesu permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu sa minn ġu fommu. Fil-fatt meta Eliżabetta marret iżżur lil omna Marija u dar fil-ġuf ta' ommu Eliżabetta. Għalhekk ejjew imqanqlin mill-eżempju ta' dan il-profeta u qaddis, ejjew nitolbu l-Mulej biex aħna bħalu nindunaw dejjem aktar bil-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna u ma nibżgħux nindikawha lill-oħrajn. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int Mgħallem tajjeb tagħna, Mulej ħniena. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena. Int is-Sultan ħanin tagħna, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int qajjimt il San Ġwan Battista biex lil Kristu il-Mulej il-estilu poplu mħejji sewwa. Għatina l-grazzja li jinġarbu ferħ tas-sema u mexxi l-femiet tal-qaddejja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Isimgħuni Gżejjer, għatuni widen popli jimbeda. Il-Mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar f'ismi. Għamilli fommi xabla misnuna, taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jiena qed, għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Imma fidejn il-Mulej il-kawża tiegħi u ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-Mulej li minn ġuf ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-Mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribù ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa tru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-Mulej. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej, int tarbilni u tarafni, int taf meta noqgħod u meta nqum, int taraf mill-bogħod ħsibijieti, int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa.
Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Int sawwart il-ġawwini tiegħi u fġu fommi int insiġtni. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Tal-aġeb huma l-emejjel tiegħek. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. U l-ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qijan tal-art. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil bin David Ġesse raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar ma'mudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jiena minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw, warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u liet Abraham u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, lilna bagħata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Int tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Elizabetta għal ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkunċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: Le, iżda Ġwanni ikun jismu. Qalula: Mela hemm xi ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'ried isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix-xikteb u kiteb hekk: Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: Mena xagħti ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. U t-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-festa ta' twelid ta' Ġwanni il-Battista tlaqqana ma' personaġġ interessanti ħafna. Nistgħu ngħidu l-personaġġ li jgħaqqad li jibni bħal pont bejn it-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid. U fi Ġwanni naraw il-qawwa li l-Ispirtu għandu fina. Hekk l-Ispirtu s-Santu l-qawwa ta' Alla li qiegħda fina mhux biss għax aħna nsara, mhux biss għax irċevejna l-Ispirtu Santu bil-magħmudija, imma x'dan l-Ispirtu qiegħed fil-qalb ta' kull bniedem. U qed ngħid dan għax għandna indikazzjoni ta' dil ħaġa għax San Ġwan induna
bil-preżenza ta' Ġesu permezz tal-Ispirtu li diġà kellu fih sa minn ġu fommu minn qabel ma twieled. Huwa dar fil-ġuf ta' ommu fil-preżenza ta' Ġesu fil-ġuf ta' ommu Marija. U hawnhekk nistgħu nindunaw ħaġa li forsi qed tiġi diskussa anke fil-pajjiż tagħna. Il-preżenza tar-Ruħ, il-preżenza tal-konoxxenza li diġà qiegħda fil-persuna li tkun fil-ġuf ta' omma. Hekk persuni li huma esperti fil-qasam jindunaw kemm it-tarbija fil-ġuf għandha diġà l-intelligenza tagħha. Sa ċertu punt hemm min jgħid anke fit-tqala u l-moħħ tat-tarbija li jmexxi u li jiddeċiedi għal ċerta affarijiet tal-ġisem tal-omm. It-tarbija li titlob l-ikel li għandha bżonn lill-omma u mhux omma tagħtiha l-ikel. L-intelligenza tat-tarbija li tipprepara lill-ġisem tal-omm biex tkun tista' toħroġ minn ġuf omma u mhux il-moħħ tal-omm li jibda jipprepara l-ġisem biex it-tarbija titwieled. U l-Vanġelu tal-lum u l-qari li qrajna u l-festa tal-lum tindikalna b'mod ċar din l-intelligenza u li hemm l-Ispirtu tal-Alla diġà jaħdem fil-ġuf ta' meta l-persuna tkun għadha fil-ġuf ta' omma. Qegħdin ngħidu dan mhux biex nikkundannaw lil xi ħadd forsi jagħmel abort xi darba, aħna għandna nħobbu kemm il-omm u kif ukoll it-tarbija. Il-ġudizzju ma nistgħux nagħmluh u jekk persuna żbaljat għandna nilqgħuha, inħobbuha u nennuha tiskopri lill-Alla fil-ħajja tagħha fiċ-ċirkustanza li jgħixet. Però mill-banda l-oħra qatt ma nistgħu niġġustifikaw email jew li xi ħadd jippermetti li jsir email li jista' jwassal għal qtil ta' persuna. Jekk imbagħad nibqgħu nħarsu lejn il-ħajja ta' Ġwanni l-Battista, hekk nindunaw li dan Ġwanni kellu proċess ukoll biex jaraf ir-rieda ta' Alla. Għalkemm sa minn ġu fommu induna min kien Ġesu u dar, kien hemm bżonn ta' żmien biex ikompli jaraf. U beda jikber mar fid-deżert, jiġifieri jagħmel żmien maqtuħ min-nies, jikkontempla lil Alla jgħix waħdu, jgħix f'konflitt personali intern biex jaraf min kien Ġesu verament. Imbagħad meta ġie il-waqt meta l-Ispirtu urih u Ġesu mar jitgħammed għan Ġwanni, hemmhekk Ġwanni stess bil-qawwa tal-Ispirtu indikalna min kien il-Messija. Ħaġa interessanti wkoll li dan Ġwanni baqa' fid-dubju u x'in Ġwanni kien il-ħabs bagħat lid-dixxipli tiegħu jistaqsu lil Ġesu kienx verament hu l-Messija. U din hi atteġġament ieħor li forsi aħna jew esperjenza oħra li aħna msejħin ngħixu quddiem ir-rieda tal-Alla dejjem hemm id-dubji. Però Ġesu jagħtih ir-risposta u jgħidlu t-torox jisimgħu, l-għamjin jaraw, il-kelma tal-Alla qed tiġi mxandra. U hawnhekk Ġesu qed jgħallem il-Ġwanni qed jgħidlu d-discerniment veru wieħed jara fiex issir rieda tal-Alla jew le permezz tal-opri. Is-siġra tingħaraf mill-frott tagħha. San Ġwann ukoll għalkemm kien qrib ħafna ta' Alla u qrib ħafna ta' Ġesu, kellu stil differenti minn dak ta' Ġesu. L-istil ta' Ġwanni kien aktar marbut mal-istil tal-Antik Testament. Qisu qiegħed hemm qed jipprova jwassal lin-nies għal konverżjoni billi jikkundannawhom, billi jurihom id-dnub tagħhom. Dan kien stil totalment differenti mill-mod kif mexa Ġesu. Ġesu ma kienx jikkundanna, ma kienx juri d-dnub lill-persuna, imma kien aktar jinkoraġġiha biex tagħmel pass il quddiem. Għalhekk hemm nitolbu l-mlej illum biex imqanqlin mill-eżempju
ta' dan il-qaddis ta' San Ġwan u il-profeta li jindikalna l-Ġesu, aħna wkoll kull wieħed waħda minna inkomplu noqogħdu attenti għal dak li l-Ispirtu Santu jurina fil-qalb tagħna biex aħna bħal Ġwanni inkunu nistgħu nindunaw b'Ġesu u anke nirruh lill-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-sanumu bil-wifqa u nistqarru fl-imkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum minn beliwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandi jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mudija waħda l-mafta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hu teleżis jew issab-kuraġġ resqu talbit tagħna lill-Missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista il-Knisja ma tieqaf qatt turi lil Ġesu. Nitolbu. Nitolbuk Missier ħanina għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna hawnhekk preżenti biex inħallu fuq l-eżempju ta' San Ġwanni l-Battista, inħallu l-Ispirtu Santu jmexxilna il-ħajja tagħna. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin il-Pellegrini kollha jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-Missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. It-tolbut bis-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz ta' dan l-offerti mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek, għatina jiċċelebraw kif jixra it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġġa tas-Salvatur tad-dinja u rieħ meta wasal bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna.
Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-emejjel għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista il-prekursur ta' ibnek li jien tollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twildu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem. U t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbira għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna l-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bid-dixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nxandru bil-ferħ għaw minn tijek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Fanny Powell, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej insaħħaħtna b'dal-ikel qaddis li tajtna għal-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel li l-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' pienu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, Omtana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ixbejba Carmela, għawleħlek sebħajt, sabiex tiġi zuħurnek, fisrejk li nara.